Risposta ser jiġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Tonella bħala jisemmilkom u jtikom merħba 28 episodju mis-sensiela botta u risposta fejn il-lejla ser din niddiskutu il-parti tisfel tal-klassifika tal-Premier League fejn għandna battalja kemm xejn interessanti kif ukoll se elaboraw mal-mistednin tagħna lejla li huma Victor Fools mill-Everton Supporters Club Malta u Ray Saliba mill-Leeds United Supporters Club Malta. Infakkukom li jekk forsi mintomx qegħdin issegwu iż-żewġ lobiet li għandna bħalissa d-dejjin imma qed issegwu lilna u forsi tixtiequ wkoll tagħtu l-intervent tagħkom matul dan il-programm hemm is-sezzjoni tal-kummenti miftuħa fejn intom tkunu tistgħu wkoll tgħidu tagħkom fuq dak kollu qegħdin niddiskutu l-lejla biss jekk qegħdin issegwu lilna se nkunu qegħdin nżommukom aġġornati wkoll fuq dak kollu qed jiġri sew ġewwa Napli fejn bħalissa l-Ingilterra jinsabu minn fuq kontra l-Italja b'gol ta' Declan Rice bl-iskor ta' 1-0. Sew ġewwa Skopje fil-Maċedonja fejn bħalissa Malta li qed tilab appuntu kontra l-Maċedonja ta' fuq. Bħalissa l-skor dak ta' 0-0 kif ukoll ġewwa Newcastle fejn bħalissa hemm għaddej it-tmillejl tal-Premier League Darts. Michael Van Gerwen jirbaħ l-ewwel logħba kontra Peter Wright 6-5 fil-waqt li bħalissa maddej għat-tieni kwart tal-finali bejn Dimitri Van den Berg u Nathan Aspinall li bħalissa appuntu Van den Berg qiegħed jirbaħ bl-iskor ta' 3-1 se nkunu naġġornawkom ukoll matul dan il-programm. Mela biex nibdew nitkellmu naqra mal-mistednin tagħna Ray u Victor l-ewwel nett merħba fil-Kamra Sportiva u grazzi tal-lejla minkejja wkoll tal-ħafna lobiet li hemm aċċettajtu illi tingħaqdu magħna u ssemgħu leħinkom appuntu fuq il-Premier League li ħanitkellmu fuq l-lejla. Jekk nagħtu ħarsa lejn il-klassifika bħalissa għandna xejn inqas minn 9 timijiet 4 punti fiż-żona il-baxxa biex niftehmu. Għandna l-Crystal Palace u l-Wolves b'27, Leeds United u Everton propju żewġ timijiet li lejla għandna fuq il-panel 26 flimkien ma' Nottingham Forest, Leicester City 25, West Ham u Bournemouth 24 u Southampton 23. Kemm taħsbu li l-fatt li appuntu hemm 9 timijiet 4 punti jista' jagħmel din il-battalja iktar interessanti mill-ġlieda għar-rabta tal-kampjonati u għal dik tal-postijiet tal-Ewropa din is-sena. Ma nafx min irid jibda minnkom. L-għonet merħba Antonello, grazzi tal-istedina, nsellem ukoll il-telespettaturi li għedin jisegwu dan il-programm. Iva, dis-sena hija aktar minn snin oħra tidher li t-taqtija minn se jispiċċa fil-relegat dal-istaġun tidher li hija aktar ħarxa minn snin oħra. Dan kif għattajjeb inti xejn inqas minn 9 timijiet qed jissiltu biex iżommu posthom fil-Premier League. It-taqtija tan-naħa ta' fuq tal-klassifika tidher li t-tiġrija bejn tnejn. Arsenal jidhru li huma favoriti bħalissa u Manchester City li qegħdin jiffollowjawhom, però ovvjament fadal il-logħob u kollox il-Premier League ma tistax tipprevedi ir-riżultati għax kollox jista' jiġri. Naħseb li iktar interessanti tidher min se jżomm postu fil-Premier League. Nabbad miegħek Ray ukoll. Għax jiena ma' Everton għandna storja kbira. Season ticket holder, mor naram kull 8 ijiem u inqajt ma' sieħbi jagħmlu mill-Everton Supporters Club. Għax jiena noqgħod l-Ingilterra u dejjem mistednien Everton morru bil-bandiera Maltija, bħal Everton Supporters Club,
Issa diġlieda li għandna immens. Għax is-sena l-oħra irbaħna mi Crystal Palace, kellna l-Frank Lampard u ġi Salvator tagħna. Fimt? Issa għandna Sean Dyche, iktar għandu il-fors. Il-tim iridu jirbħu. Tismani? Il-fans jgħidulhom tal-Evertons fikil għax dejjem jirrabjaw, tant ma joġbom il-play tagħhom għax ma nattekjawx bid-defense, issa għandna da Sean Dyche. U naraw it-teams around us irridu għandu Palms United tara l-West Ham, issa Southampton naħseb sajt samurru fil-ċampjonat. Sajt il-Premiership. Bournemouth naħseb ukoll issa bejnietna l-West Ham, aħna forsi intom Leeds United, Leicester, issa we have the 9 teams. They could just go, all depends on the results. But we, Everton, the teams behind what I know, għandhom games in hand, issa we need to win. The last few games. As Chelsea, naħseb xi kien fluk ta' id-draw li kien fluk. I thought we were going to lose. Victor, jidher però li fil-kamp ta' Everton minn mindu kiena minn Sean Dyche u Frank Lampard jibqa' li saret ta' trasformazzjoni. Qed isir differenti issa li wkoll qiegħed jaħdem fil-kamp tagħkom li forsi ma kienx qiegħed jaħdem fi żmien Lampard iktar kmini dal-istaġun. Issa, Sean Dyche, Burnley relegated, u veru, ma kellux xogħol, ġi għandna issa t-trasformi it-tim tagħna Everton biex għandhom il-fight. Għax m'għandix ħadu sej, il-Calvert Lewin, tieni l-only attacker li għandna. Issa he's getting everybody to get together, qed jiġġelljaw. I think meta kien Lampard, kull it-tim kollha kien individwali. Issa tela Anthony Gordon, għanna Demari Gray, jieġa ġej, l-internet ġej, Dyche, pero iktar għanma l-fans issa, għax we have belief. I think we have belief we can stay fil-Premiership. Ta' tinsaqsi domanda oħra, jina wkoll insegwu ħafna divers stazzjon partikolari fl-Ingilterra li pratikament il-ħin kollu jitkellem fuq l-sports. U diversi opinjonisti f'dan l-istazzjon tar-radju fosthom Jim White u Simon Jordan kienu qed jenfasizzaw ħafna fl-aħħar perjodu tal-Lampard fuq li l-problema laqqas kienet essaċ u il-board immexxi minn Farhad Moxeni. X'hija l-opinjoni tiegħek fuq il-board ta' Everton Victor? Taħseb li għandu iżjed forsi tort minn l-players u mill-coach? Naħseb, ħada kif nista' ngħid bil-Ingliż, he is giving, how do I say, the team, they want to play for him, mhux like Lampard. Because, like I said before, kienu individuali, we have no, how do I say, we have no non-striker. We are using from the midfield, and also our defense is one of the best. We have one of the best defensive partnerships in the Premiership at the moment. Because if you look at the way we are going, whereas if there was the other way around, the Premiership would be 6th with the way we are playing with the goals to 15 goals per game. Inti isek teknoloġija it-tattika difensiva illi Sean Dyche huwa magħruf għalihom fil-naħseb tatejnkom ukoll biex ġibu ċertu riżultati bħal manki ġibtu mal-Arsenal pereżempju. He's playing, how do I say, we want to then get them on the attack.
what Everton do wrong, we're not very good at the set play against us. Ek jiġu teams jagħmlu set play, goal, jiskorja. Dejjem I'm at the game and we see a different than what they are on the field. Tifhimni? Defense is changed. Cody is gone out of the equation. Issa he brought back Keane. Għax Keane kien jala Blackburn. Meta kien Dyche kien hemm. Issa when naħseb defensu u jara chances, you have to keep on battling to get the results, even if it's a draw. But against Chelsea, I thought we were going to lose. Even we beat Leeds United. I think we were lucky there because we were at home. Niġu issa Leeds United fejn anki jintom matul dan l-istaġun bdejtu taħt Javi Gracia, anzi taħt Jesse Marsch u mbagħad appuntu ġi Javi Gracia minn floku. Sodisfat bl-andament li kellkom Leeds United sissa taħt il-manager il-ġdid? Ara, il-bidla deret mill-ewwel. Id-differenza bej Jesse Marsch u l-manager ġabi li għandna li qed imexxi bħalissa hija waħda mill-ewlenija hija li naħħad dik il-mentalità li Leeds jattakkaw akkosta kollox irrispettabbli ma' min qed jilagħbu. U daħħal aktar sens ta' pjan skont il-bżonn waqt id-90 minuta. U di rajnija meta konna hemmhekk aħna naraw kontra Southampton, kienet l-ewwel logħba tiegħu, diġà kienet tinħass li s-sistema ma rridx li tul id-90 minuta it-tim jilab dik l-enerġija kollha irrelevanti fl-imma perjodu tal-logħba u relevanti ma' min qed jilab. U aktar ma bdew ġejjin il-logħbiet kontra Chelsea kienu żvinturati ħafna, tilfu b'set piece, l-unika set piece li fil-verità ġew megħluba bih, però labu tajjeb ħafna. Brighton pruvaw jonżbuhom, Brighton jippruvaw jilabu fuq wara biex il-Leeds pas-soltu joħorġu dik il-grinta, però stikjaw to the plan u fil-fatt ġabu riżultat palissa jekk hemm tim li huwa form barra t-top 2 ma' Brighton. Kienet logħba tajba ħafna Leeds li ħadu draw għalkemm home, però il-game management huwa totalment differenti minn Jesse Marsch. Plus, li l-players qegħdin jilagħbu fil-pożizzjoni tagħhom. Għalija kienet ħafna mill-iżbalji kbar li kien ta' Jesse Marsch barra li kien jattakka prova jimi tas-suċċessur tiegħu. Kienet jisperata ħafna bi players, pożizzjonijiet li mhux tagħhom. U kienet jissarfu li il-tim ma kienx qed jikklikjaw. Jidher li hemm qabża għadu bidu ma jfisser xejn, għadhom fir-relegazzjoni, jiġifieri dana biex issewwi l-ħsara li saret tul il-kampjonat. Titula li inqalgħu veru mir-relegazzjoni, però kull ma hemm kif tajjeb inti fl-introduzzjoni, żewġ punti. U forsi tista' tot punt ieħor għal fatt li l-go average huwa ħafna aħjar minn ħafna timijiet oħra li qegħdin fl-istess sitwazzjoni tagħhom. Bla dubju li f'kampjonat bħal l-Premier League id-differenza tal-goals rajnija anke żminijiet riċenti wkoll tiddeċiedi rebħ ta' kampjonati, is-supporters tal-Liverpool jafu eżatt x'jien ngħid. Ekku. Tista' wkoll tkun fundamentali iżjed f'sitwazzjoni fejn għandna kif ngħidu battalja vera close fil-isfel ta' klassifika. U kif qal tajjeb Victor biex inkompli miegħu fuq Sean Dyche u Sean Dyche is-sistema tiegħu qed jilagħba ħafna aktar dirett futbol, ir-riżultat huwa aktar importanti mill-prestazzjoni. U jdaħħalhom dak il-mentalità tal-fighting spirit. L-aħħar logħba qabel ma nħatar Javi bħala manager kienet appuntu kontra l-Everton fejn Leeds iddominaw il-logħba kompletament, però bad l-Everton qabduhom gowl banali ħafna, ball kardinali tal-goalkeeper, li minn hemmhekk il-qudiem u mbagħad
Sean Dice ikkontrolla u ħalla l-Leeds joħorġu dik il-ġirja tagħhom huma jaqbduhom dak il-kontrattak. Però issa anke s-sistema li jqul ġabret jibda dejjem 4-2-3-1. Per kontra l-Wolves bida xejn inqas minn tliet sistemi tul id-9 minuta. U ma rridx nantiċipak da, però jiena nqis li l-Wolves għalkemm qegħdin fil-battalja ta' relegazzjoni daqsna naħseb huwa wieħed mit-timijiet li ma nistax narah li jista' jkun wieħed mit-tim relegati. Nara. Ser nitkellmu wkoll fit-tieni parti qabel ma mmorru għal pubbliċitarja. L-ewwel break ta' reklami li għandna, Dimitri Vandenberg jitlef 5-6 kontra Nathan Espinel fil-Premier League dar sal daqstant l-ewwel semifinali illi għandna se tkun dik bejn Michael Van Gerwen u Nathan Espinel. Tajjeb wis nifqu għal waqfa qasira ta' reklami ibqgħu magħna il għaliex id-dibattitu ikompli appuntu wara dawn. Resident Evil Remake 4, l-aħħar logħba li Game Breaker qiegħed jippreżenta mal-pjattaformi tal-PlayStation u Xbox u li issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa bil-Kirkara, misteri, orrur, biża' jirnexxielek teleb lil Nemesis u sħabu, salva ruħek u solvi l-każ jekk taħseb li kapaċi fittex akkwista kopja ta' din il-logħba ferm popolari qabel ma jkun tard wisq. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' żburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Balura t-tini parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla qegħdin niddiskutu il-battalja kontra relegazzjoni fil-Premier League Ingliża. Aħbar li daħletilna wkoll ftit tal-ħelqinu u li anke ma konfermat il-tema tal-lum u naħseb li tajjeb illi ngħaddu hija li skont il-ġurnalist Fabrizio Romano jidher li Julian Nagelsmann qiegħed jilagħba għandu l-post ta' manager tal-Bayern taħt periklu. Thomas Tuchel il-favorit illi jibdlu starem of vedere ser jiġri f'dak il-tragward. Sadan tant ukoll Italja Ingilterra u hemm xejn l-Ingliżi
u Maċedonja ta' fuq Malta xejn b'xejn. Fakulkom li għal dawn il-lobit ser għandna l-korrispondenti Mark Xkembri u Owen Avela li ħajkun qed jaġġornawna f'ras ta' bdil ta' l-iskor f'xuwed minn dawk iż-żewġ rounds. Lura diskussjoni flimkien mal mistednin tagħna għallejla u issa nixtieq li nitkellem dwar tliet timijiet illi fil-bidu tal-istaġun ħadd ma stenna li se jkunu qed jiġġieldu biex ma jaqgħu illi huma West Ham, Wolverhampton Wanderers u Leicester City. Konna dinkaw bdejna nitkellmu ma' Ray fuq Wolves, ħankomplu nitkellmu naqra fuqhom mela. Minkejja l-fatt illi sew Wolves u sew Leicester City għandhom diversi players ta' esperjenza, din is-sena xorta waħda jinsabu fil-ġlieda biex ma jaqgħux. Minn dak li inti rajt fil-logħbi ta' kontrihom, taħseb li se jkunu l-fatturi li jistgħu jgħinuhom biex ħanejdu hekk jeħilsuha. Jena, Iwa hej. jien inħoss li għandhom players esperjenza biżejjed li jevitaw relegazzjoni. Waħda mill-iżvantaġġ li klabb ta' Leeds ġinżon parentesi għandu fuq daw iż-żewġ timijiet huwa li l-skwadra ta' Leeds m'għandix dik l-esperjenza, skużawni, fil-Premier bħal m'għandhom daw il-żewġ klabs li għadek kemm semmejt. Biss inti tkun fil-Premier mhux għax inti West Ham jew Wolves jew Leeds jew tkun qed tilgħab dawk id-90 minuta fil-pitch. U din qed ngħid Antonello għal fatt illi jekk ħammorru lura ħafna fis-snin meta Leeds waqajna mill-Premier League fl-2004 u tħares lejn l-iskwadra li kellhom dakinhar. Ma kienx Kont tajt skwadra fenomenali. Kont tajt daw jiġġieldu għall-Europa League mhux imorru relegation. Jiġifieri il-Premier League ma jintrebaħx jew iżomm ruħek fil-Premier bl-isem tal-klabb. Iżda dawk id-90 minuta li tkun qed tilgħab fil-pitch. U aktar minn hekk dak li jkun qed jiġri lis-supporter ma jkunx jaf li qed jiġri wara l-kwinti. Dik tallem parti kbira minn season ta' klabb. Iktar kbir inti semmejt li żewġ ġurnalisti ta' stazzjon barrani kad jitkellmu fuq Everton fil-background x'kienu għaddej. Fil-verità kien hemm anke ħafna protesti qabel il-lobby tal-Everton għax kienu likjaw xi affarijiet. Ġifieri il-klabb il-pakkett mhijiex biss il-kwalità ta' plejer li għandek għad dispożizzjoni tiegħek, iżda kemm minnhom huma ħelti li jilagħbu. Eżempju, waħda mill-problemi semma il-ħabib tagħna Victor fuq Kelvin Lewin li nitkellmu żjed tard però. Eżatt. U Leeds, Benford u Rodrigo żewġ strikers għal ħafna ġimgħat barra li iva tagħmel l-effett. Però hemm ħafna fatturi fil-Premier League għal xi tim ikun sejjer ħażin, firri għalkemm jien l-ewwel wieħed l-ewwel għatlek li ma narax lil Wolves jistgħu jaqgħu u West Ham speċjalment meta tqis il-West Ham l-istorja tagħhom dawn l-aħħar żmien fil-Premier, ma tistax fiċ-ċert tgħid li żgur li mhux se jaqgħu. Jien inħossha, inkun preżuntuż jekk nipprova ngħid dawk waqgħu żgur. Jiena rajt il-Southampton ma' Leeds live kont hija Jordan Road. Totalment tgħid daw tim Sunday League. Ma bad tara r-riżultati ġimgħa wara tgħid dawn kif jista' jkun żammew meta ma qas bdew. Fil-futbol Premier League ibelek. U xkultant tgħid imma possibbli jiġru dawn l-affarijiet. Jiena fil-fatt, insemmejt żewġ eżempji mill-Ingilterra, jiena kont semmilek eżempju mill-Italja biex anke nkompli nsaħħaħ l-argument tiegħek ilu ħafna, probabbilment rejt ta' kuvisjet minni meta il-Milan b'diversi plejers internazzjonali tnejn minnhom li rebħu t-tazza tad-dinja eventwalment fis-sajf ta' wara. Kollu Fatu Franco Baresi u rnexxilhom jaqgħu serje bi fil-ground. Ekku. Voldiri huwa wkoll turija tal-kemm il-futbol ma tistax teħodlu kopja ġieli kif il-fatt qed naraw issa fil-daqqa waħda toħroġ fil-aħbar tal-Bayern Munich ta' Nagelsmann sajjed tagħmel fil-Bnazzi.
ukoll. Victor min-naħa l-oħra, qabel xejn ma nafx jekk tixtieq żżid xi ħaġa fuq Leicester u Wolves ma laqa Rejn qabel ma Ara, nsaqsik domanda li sorry. jmiss. Fuq Leicester. U Wolves ma nafx tixtieq żżid xi ħaġa ma laqa Rejn. Leicester City kif not kif xista m'hemmx consistency. The way you see the way they've been playing, they are very good team. But this sena l-oħra xejn. Brendan Rodgers naħseb he's going, I think. Fil-fattu The same way il-favorit li jkun il-post li misli jitrezza. Ġaqet naraw anke tara jisamlu xamlu Crystal Palace. Patrick Vieira, there's going to be a big shake-up of managers naħseb fil-Premier League because it's so tight down the bottom. Like we talked about West Ham. They're in the Europa League, yeah? They'll probably be Victor. Konġarija fil-fatt, kemm taħseb li tista' tellefon di? Il-fatt li West Ham għadhom fil-conference u qegħdin jiġġieldu dil-battalja. It's xi ħaġa diffiċili because iridu il-trophy. Titara, it's kif Liverpool jistgħu jagħmlu way into the Champions League. Even if they get relegated, they could still play Champions League. I'm inviting David. Conference Europa League tuħu sem Then Europa League. Eżatt. When they go to Europa League, so they are still in Euro. Because it's the aim of, how do I say, every team that plays football for Europa, iridu għada Champions League or European football. Like we have Malta, now, Beccaccara, Valletta, issa ħamrum issa for Europa. Eżatt. Mela. Għanna domanda minant Mark Schembri hawnhekk li hija tisaqsik lilek Viktor. Qed jidri fil-kamp tal-Everton minkejja illi qed jibnu il-ground il-ġdid. New stadium, 50,000. It's tell you what, I've seen it done. It's going to be, how do I say, masterpiece. Xewdula, MV. Tiġi fuq il-vapur, il-liners. L-ewwel ċaġa tara il-stadium. But it's very, how do I say, having a brand new stadium is not going to save us. You know, it's going to be used for other things, concerts. Bħal jagħmlu Liverpool. L-istess. Revenue. If we don't, sankunu tourist club. Ifimni? So jiġu għaw minn il-barranin, jonqfu, sajbnu hotel emmek u kol, mux għal-nies lokali, imorru l-gejn bħanna, turisti. Għalek, issa the-relegation nikdem d-frejja. Kol gejn minn jena, ek, from the first minute. From the first minute għandi Zaqqi ġani ek namlu goal ahead, ek dejjem. Nirbu, till the last second. Passionati, għatala. Mela, Viktor, għal nsaqsik issa domanda oħra fil-rigward ta' Dominic Calvert-Lewin, illi Satan it-tata naġġornament fin ġewwa Napoli wkoll ippermettuli l-Ingilterra tiskurja t-tieni gol, Italja xejn, Ingilterra 2, Harry Kane fl-44 minuta jirdoppja l-iskora 3 iljuni f'dan ir-raw ta' kwalifikazzjoni għal UEFA Euro 24. Italja xejn, Ingilterra 2, Harry Kane grazzi lil Mark Schembri wkoll tal-aġġornament illi qiegħed appuntu itina. Victor, Dominic Calvert-Lewin, dax il-loba
gol wieħed biss. Kemm taħseb li nħass matul dan l-istaġun? Kif nista' ngħidlek? Meta tarah he's useless. He doesn't help the team. Dejjem ma jiġix lura għad-defense, dejjem irid quddiem għax m'hemmx il-pass. There's nobody to service him. Fimtni? Issa dejjem irid iskorri b'rasu. Always he is very inconsistent, injury prone. The best thing would have been done when there was a Chelsea xi ħaġa ġew 60 million ġew għalih. And we could have sold him and kept Richarlison. Għax Richarlison kien iħobb il-badge. Dominic Calvert-Lewin, I think, he's not a mhux Premiership player. M'għandux is-skill tal-Premiership. Kemm għala mal-England? Darbtej għall-Ingilterra? Ġili nazzjonal ukoll. Kif allura qed taħseb allura darbtej. Mal under 21s iskorja għax l-under 21s repulto it-trophy. He's not going to feature in the plans of the future. So wis. L-opinion tiegħi. So wis. Minn għaluna Leeds United kif tliftu l-punti, jidher li barra minn darkom tliftu 9 mill-14 il-logħba li labtu sissa, imma rbattu f'Anfield u fil-Molono għand Wolves. Ġo darkom minn naħa l-oħra għandkom 4 suċċessi, 5 drojiet u 4 telfiet. Fejn taħseb li kontu qed tonsu fil-lobiet li qed tilagħbu barra minn darkom? Ir-risposta diġà tkellimniha li kellhom PLA u bla pjan alternattiv waqt il-logħba. Inti fil-Premier trid tirrispetta l-opponent tiegħek, speċjalment meta l-opponent tiegħek huwa ma jkunx dak il-klabb bħal Liverpool, Man United, Chelsea li jilagħbu l-ballun li jħorġu bil-ballun huma milli jgħodulek wara u jistennewk toħroġ u bil-kontrattak jiskurjawlek. Jekk tara l-lobit kollha li tilfu il-Leeds away anke home għax ma kienx hemm home u away, il-goals kollha li nqalgħu huma qabduhom kollha ħafna minnhom bil-kontrattakki. Id-differenza issa kif diġà tkellimna aktar kmieni hija li issa hemm ħafna aktar game planning tul il-logħba tul id-90 minuta. Veri anke di tal-home u away ma tax kienet tagħmel differenza issa għax il-pjan kien ikun wieħed. Attakka u ħafna drabi kienu debboli ħafna fil-set pieces. Tranġaw ftit, però xorta hemm id-difett. Posthom ħafna nies u ħafna supporters ma jaqblux miegħi tal-Leeds stess. Waħda mid-difetti mill-goals li qegħdin naqalgħu hija l-żbalji mis-set pieces tal-goalkeeper kif ma mhux kapaċi jikkendilja l-erja tiegħu. Fil-lasta huwa goalkeeper fenomenali, għandu riflessi tajbin ħafna, però fejn jidħol ħruġ rajna ħafna goals li setgħu ġew evitati posthom kontra siħibna l-Everton ta' Victor. L-aħħar 6 logħbiet li lagħbu l-aħħar logħba lagħbu mal-Everton. Dawk naħseb kienu l-fatturi li wara kollox il-klassifika ma tikdibx. Tista' tkun żewġ pożizzjonijiet aħjar għax tkun żventurat. Pereżempju kontra l-Arsenal għalija logħba li qatt ma kellhom jitilfu. Labu tajjeb daqshom għaliex l-Arsenal jlabu l-ballun għal meta ssib klabb tim li jlab il-ballun mal-art kollha taw prestazzjoni tajba, Napoli Chelsea tlieta b'xejn, Joellen Road, twiet ukoll it-tkeċċija tal-manager Turki li għadek kemm semmejtu tittarħin ilu. Però meta jiġu ma' klabs li huma li joqogħdulhom lura, dis-sena bataw ħafna. U dik naħseb kien il-fattura u l-leni għalfejn jinsabu fejn qegħdin. Tajjeb wis, mela hemm iżjed aġġornamenti, il-logħbiet jinsabu fil-ħin tal-mistrieħ
Italja fejn Ingilterra 2, Maċedonja ta' fuq fejn Malta fejn. Nirringrazzjaw ukoll il-korrespondenti tagħna Owina Bela għal Maċedonja, Malta u Mark Xkembri għal Ingilterra Italja li wkoll qegħdin jgħaddulna il-kummenti tagħhom fuq dawn l-aġġornamenti fuq il-lobiet. Grazzi wkoll il-Dirjon li qed jgħidilna proset tal-programm, grazzi wkoll lilek illi llejla oġbok is-segwina qed naraw ukoll kumment minn Antowin li qed jgħidilna li Malta kellha fejn tkun 2-0 minn fuq faċilment, volli jidher li it-tim nazzjonali Malti ġewwa Skopje qed jilgħab tajjeb. Forza Malta naturalment jalla jġibu riżultat tajjeb ħafna. U b'dan il-ħsieb immorru għat-tieni waqfa pubbliċitarja illi għandna nerġgħu morru għal reklami bqgħu magħna għaliex id-dibattitu jkompli wara dawn. Resident Evil Remake 4, l-aħħar logħba li Game Breaker qiegħed jippreżenta mal-pjattaformi tal-PlayStation u Xbox u li issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa bil-Kirkara, misteri, orrur, biża' jirnexxielek teleb lil Nemesis u sħabu, salva ruħek u solvi l-każ jekk taħseb li kapaċi fittex akkwista kopja ta' din il-logħba ferm popolari qabel ma jkun tard wisq. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Metba lura t-tielet parti tal-programm botta u risposta tal-lejla fejn flimkien miegħi Antonello Abela u mal-mistednin li għandna l-lejla, Victor Fulds mill-Everton Supporters Club Malta u Ray Saliba mill-Leeds United Supporters Club Malta qegħdin nitkellmu ftit fuq is-sitwazzjoni fin-naħa t'isfel tal-Premier League ukoll. Grazzi lil-Luke u lil-Colin Azzopardi li qed jgħidulna proset tal-programm analiżi tajba ħafna bħas-soltu, grazzi wkoll lilkom li qed issegwuna llejla kif ukoll aġġornament din id-darba mid-darts Gerwin Price jirbaħ 6-1 id-derbi ta' Wales kontra Johnny Clayton għal daqstant fuq dik il-kwart tal-finali mill-każu Premier League Darts Price jikkwalifika u issa jistenna il-logħba bejn Michael Smith u Chris Dobie biex jara min ħa jilgħab kontra wkoll
fil-round li jmiss. Fakkukom ukoll bl-aġġornamenti fejn jidħol futbol u Italian Training Ingilterra 2, Harry Kane u Declan Rice u Macedonia ta' fuq xejn Malta 2. Nringrazzaw ukoll il-korrispondenti tagħna Mark Kembri u Owen Avela li wkoll qegħdin jinformawna fuq il-logħbiet illi hemm bħalissa għaddejjin jekk konna xi bdil fl-iskor. Naġġornawkom ovvjament nisperaw li l-bidla fl-iskor tkun favur Malta fil-logħba Maċedonja fil-logħba kontra il-Maċedonja. Inkomplu d-diskussjoni u issa xtaqt li nkellimkom naqra joraw aħjar nitkellmu ftit fuq it-tim ta' Southampton illi saħan sitra dawn ġabitlu żewġ coaches Ray Romlife u Victor nimmaġina illi ukoll kellu l-opportunità jarhom live ukoll fil-ground. Il-kumenti tagħkom fuq l-istaġun diżappuntanti li kellhom Southampton sissa. Victor, tibdiet? Southampton. But Everton. Dik il-logħba Southampton rebħu. Il-Ward Prowse. We scored the first goal and then they beat us 2-1. Issa, when you see ġimgħa l-oħra rajna Tottenham klieta u klieta did the fight. Issa il-punti qed inħares li it-table issa. U għandhom 23 punti, 28 games u aħna 26 points, 28 games. So forsi għandhom ċans naħseb il-logħba at the end of the season bil-goal difference by down it-teams. Trid tara West Ham għandhom -10 u aħna Everton -18. Tara although we have extra points, it doesn't matter, anything could happen. We could still go down even though we are 15th. It's true, you know. But I think naħseb Leeds United will stay up. You go see Southampton. Provizjonijiet tal-aħħar, Victor. Okay. Rej, il-kumenti tiegħek fuq Southampton jekk jogħġbok. Ifhimni kif diġà għatlek Southampton jidhru naħseb fil-preżent l-ar skwadra minn dok kollha għalkemm issa Crystal Palace isa daħlet fl-istorja. Però biex nibqa' nżomm l-mistoqsija tiegħek jidhru li laqas pjan tal-logħba as-such għal-qas meta rajthom jiena kontra Joe Road. Kienu l-intenzjoni tagħhom kienet li jaħlu l-ħin kemm jifilħu. Il-bqija minn wara jarmuh il-ballun, vera li kellhom il-Charlie Adams nieqes li naħseb huwa pedina importanti fl-skwadra ta' Southampton, però huwa veru wkoll jidher li mhijux committed għal-kawża ma' Southampton. U naħseb li barra li forsi ta' kien injured kontra Leeds, ħafna drabi kienet iħalleh barra. Perché kif tkellimna qabel jiddu li Southampton barra il-problemi fil-pitch jista' jagħti il-każ li hemm il-problemi wkoll wara iktar mill-logħba fil-ground. Naħseb li Southampton għalkemm ma rridx inkun preżuntuż għax dis-sena kif qiegħed il-klassifika fl-iskeda taf tinbidillek kollox. Tant huwa tajt. Rajna naħseb li Southampton huwa as klabb minn kollha li jidhru li għandhom ċansi salvaw ħanajdu hekk. Tajjeb wisq, mela. Bħalma jiġri s-soltu meta jkollna programmi li jkollna supporter clubs mistednin issa wasal il-mument li nieħdu ftit l-aħħar aħbarijiet sew mill-Everton Supporters Club Malta kif ukoll mill-Leeds United Supporters Club Malta qabel xejn. Permettilu kollu l-okkazjoni l-ewwel darba li qegħdin narawkom wara ftit ta' żmien biex pubblikament nirringrazzja għal darba oħra lill-klabb tagħkom tal-opportunità li tawna iżjed kmieni matul dan l-istaġun illi nintervistaw lil Paul Rini meta Rini appuntu kien Malta mistieden tal-klabb tagħkom
Programm interessanti, tallimna ħafna wkoll affarijiet sew dwarini kif ukoll dwar iż-żmien illi hu kien jilgħab mat-tim tagħkom, infakkarkom ukoll dal-programm jinsab disponibbli fuq YouTube ukoll. Biss going forward, x'attivitajiet kellkom reċenti u wkoll x'qed tippjanaw għall-futur. U ħanibdew minn dik il-biċċa, x'imbagħad għandi xi ħaġa oħra xi nsaqsi. Nibdew Mela, bl-attivitajiet li kellkom reċentement. mela kif qed tajjeb inti waħda mill-climax tar-ritorn tal-klabb ġewwa Malta kienet iż-żjara ta' Porrini ġo pajjiżna. Ħdimna ħafna fuqha, bħalma taf inti Antonello għax nafissar li intu wkoll involut f'Supporters Club, mhux faċli anki jekk plejer ikun ilu l-ħirtira biex iġibu u żommu hawnhekk għal ċertu ġranet. Kienet żjara tarini li anki aħna tallimna għaliex u ta' min jgħid li jekk kuntu tridu taraw l-intervista sħiħa li jagħmel lill-supporters ġewwa l-lukanda ewlenija il-Furjana meta kellna l-ikla flimkien il-ħadd 30 Ottubru kien hemm intervista tiegħu twila madwar jekk il-sejers bal xi 35 minuta fej kien barra li kien tkellem fit-tul dwar Don Revi u x'kien iġelhom jagħmlu dak iż-żminijiet u tip ta' training li kienu jieħdu u fil-ground il-battalji ma' klabs oħra rinomati tal-rivalità qawwija li kellhom. Kienet mawra verament ħadna pjaċir biha u looking forward għalli miss. Ħaġa oħra li kienet ta' sorpriża kbira kienet fl-24 ta' Lulju fil-laqgħa ġenerali li kellna bħala klabb, bħala supporters club. Infatti kont insaqsik fuqha. Naqbiżal? X'inhija? Kont insaqsik fuqha, tista' tirrakkuntalna naqra x'hekk tkun qed titkellmu bil-programm. Ekku, dika fis-24 ta' Lulju li għadda konna jatna laqgħa ġenerali annwali tas-Supporters Club ta' Malta. Fej kellha tendenza l fuq minn 70 supporters dikinhar u waqt li konna bdejna waqt il-laqa u kiena din li qraw il-minuti. Aħna tal-kumitat konna din bil-qiegħda nifejsaw lin-nies u daħal persuna t-shirt iswed, bermuda iswed u fil-flop biex niddiskrivi s-sempliċità ta' dal-individu li daħal, pinta birra fideħ u ntefa' fuq siġġu fuq wara. Is-segretarju kienet jaqra l-minuti u jiena bdejt inħares lejn dan il-persuna. U bdejt dan nafu. Dan nafu. L-aħwa dan. U ġo qalbi bdejt ngħidha jiġbaħ il-Dominic Matteo. U indimita daħal sappaw membru ieħor u mort biex noħodlu il-particulars u għaddejt meħdeħ bil-qoddiemu u ħares leħ kont 100% li hu għalkemm kun sorpriż. U saqsejtu għetlu ju Big Dom u beda jitħak u ovvjament tista' timmaġina x'in semani kulħadd insemmi l-Big Dom u x'kombozzjoni għamet ġo waqt il-laqa ġifieri għaddiju qaret tal-minuti, ġifieri il-laqa ġiet suspendu tal-ftit, stidinnieh li naqgħod magħna fil-panel tal-kumitat u bil-permess tal-membri aġġornajna daqsxejn l-aġenda biex nakkomodaw il-Dominic Matteo. U kien verament momenti qatt ma stennejnija. Dan li ġara biex ma ntawwalx. Il-ġurnata ta' qabel is-sibt kien hemm konsert ħalaxa tal-UB40. Kienna supporters Norveġiż qed jgħix Malta membru tagħna qed jaħdem ġewwa pajjiżna u ltaqa' miegħu. U għallu li għandna l-laqa ġenerali talbu l-address fejn sa tkun u Dominic kienet jgħix mal-qaw, kienet lukanda buġibba mal-komplement tal-familja. U kena taxi taħ il-karta fejn konna u niżel hemmhekk. U kienet verament ġurnata li laqa ġenerali li normali tispiċċa fl-ofsinhar sas-sitta ta' flaxija konna għadna minn filgħodu hemmhekk miegħu. Le, dan għadġor bat tkun fista sorpriża bħal dej.
Sorpriża enormi, konna d-dejna għadda ħirġin minn esperjenza ta' kemm jiġuk eluf, u meta ngħid eluf mhux qed niseġra biex jiġi plejer minn barra, u da plejer riċenti aktar minn Porrini, tana żmien sabiħ waqt Champions League, u veri kien u irrakkonta kemm l-esperjenza ma' Liverpool, xu kellu konnessjoni wkoll sabiħa ħafna ma' l-klabb ta' Liverpool, kif ukoll il-konnessjoni ma' Leeds u aktar li hemmhekk is-somma l kulħadd madwar 20 minuta, l-esperjenza kera li kien għadu kemm għadda ftit tal-xhur qabel, l-esperjenza qarsa tal-kanser li ħakmitu. Somma lil kulħadd, kien friendly ħafna, għata l-mistoqsijiet open, u veru kienet ħaġa li jien mill-naħa tiegħi u mill-naħa tal-kumitat ta' tibqa' waħda li tibqa' stampata ġo qalbna. Bla dubju. Mark x'kemm qed jgħidilkom araw iġġibux il-McKennie. Fimni, McKennie għadu kmieni. Mark x'kemm huwa wkoll il-YouTuber li jirrapporta l-lobit tal-Juventus. Għakku, fil-fatt huwa l-ewwel taqsu plejer tal-Liza attwalment. Irridu naraw sa jiġri fit-tmiem l-istaġun. Kollox jista' jiġri, però huwa diffiċli ħafna biex jiġi plejer tal-preżenti tal-klabb. Speċjalment meta jkun klabb bħal tagħna. U l-aħħar avveniment biex inkun ma nżommx ħafna fit-tul huwa il-mawra tagħna ġewwa Leeds kif semmejna aktar kmieni kan tlajna il-fuq minn 35 supporter, tlajna fl-24 ta' frar għaw li għadda għamilna sa' 29 ta' frar fejn l-għadda l-25 rajnijom jilabu kontra Southampton. Post attivitajiet li kien hemm ta' min kien jinnota jgħal bat it-tur tal-ground, kien hemm l-ikla tradizzjonali Maltija li laqgħuna il-supporters club tal-ġewwa Leeds il-Fera fej sajjarna tawna il-catering u l-ċina sajjarna kell Malti u kollha kważi ripet minn ruħ. Ħamilna ġurnata hemmhekk kien ma' supporters club u batrajni jom ukoll ma' Fulham fl-FA Cup sfortunatament rajna dawk iż-żewġ gows minn barra kaxxa kbira, però kienu labu tajjeb ukoll. Dak kienu l-highlights u nisperaw li qegħdin naħdmu fuq proġett nisperaw li jirnexxi. Pus, u min forsi qed jismuna l-lum u jixtieq jingħaqad magħkom x'għandu jagħmel? Ekku, għan diversi mod għandna il-website hija aġġornata ħafna jistgħu jitlu fuq luscmalta.com fejn hemmhekk jistgħu jitlu direttament membri magħna. Hemm il-link minn fejn tidħol under 12 kull majja 5 euros u l-ikbar kull majja 10 euros fejn hemmhekk ukoll tingħata skarf mal-li meta jitlu membru. Jekk ikunu jridu però permezz tal-email jistgħu jikkontattjaw il-Tonio Gallia segretarju fuq l-email toniogal@gmail.com jew kellha jistgħu jxaffrulu wkoll fuq 7973-4701. U jkun ukoll jista' jikkontattjaw u jitlu membri magħna. Jekk jitlu fil-paġna tagħna tal-Facebook għandhom l-avvenimenti kollha li għamilna minn barra l-mawra ta' Leeds imħabba li għadni naħdem fuqha min-naħa tiegħi, minn hawnhekk ukoll ningrazzja lit-tifla tiegħi Chantel li tħossib il-website tagħna, għamlet ilna website verament sabiħa, anki ħadna wkoll il-proset minn ġewwa l-Ingilterra l-mod kif hija mqasma, kemm il-pictures, kemm il-membership, kemm il-klabb, kemm ilu mwaqqaf, mhux il-klabb mill-istess dawn il-klabb diversi snin ukoll fl-modi, hemm l-istorja kollha min kienu, kumitati, hemm ħafna informazzjoni utli. U milli tidħol ukoll fuq il-paġna tal-Facebook jista' jikteb Leeds United Supporters Club Malta u hemmhekk jista' jibatilna wkoll aħna wkoll indaħlu membru fil-Facebook page tagħna. Victor, Everton Supporters Club Malta. Everton Supporters Club Malta. Jien nirrappreżenta l-Everton Supporters Club Malta fl-Ingilterra. U il-chairman tagħna, Steve Hiley, joqgħod fl-Australja, joqgħod Malta, kumedjan. Il-Supporters Club
Kelmu fuq il-Facebook, namlu l-biħu tickets. We have already altogether 25 fil-club official members, but we have 449 members around Malta, but official 25. And we meet each other. A few people come to the game. We speak about they go to. We haven't got any particular club in Malta to go to and watch the television, watch the football. They discuss together. A few go here. They sometimes go to Melliha, sometimes to club in Mosta. There's no official like yourself with Leeds United. You all go together. It's but we have a few people come to see the game when we get tickets. It's, how do I say, we are a very small club, very small supporters, but we have a big heart, like Malta. U kol neħdu pjaċir li anke f'okkażjonijiet bħal tal-lejla u kol iskop tal-programmi u kol policy tal-Kamra Sportiva li fejn possibbli botta u risposta u kol natu ċans diversi klabs u kol jisemmaw liħenom mux it-tliet erba tas-soltu. Llum għandna l-opportunità wkoll li stidinna lilkom it-tnejn. Okkażjonijiet oħra forsi ikun imiss klabs oħra fil-fatt ukoll grazzi l-Brady Buġeja li qed jgħidilna prosit tal-programm interessanti għax mhux dejjem niddiskutu fuq il-klabs ta' fuq. Wara kollox il-futbol Ingliż għalhekk l-isma' wieħed għad timsliem kollha interessanti u ta' livell. Qabel ma nagħlqu, it's prediction time. Mela, li nixtieq nkun naf minn għandkom huwa min taħsbu li ħajkunu tliet timijiet illi finalment se jaqgħu u fejn taħsbu li se tispiċċaw intom bħala finishing position. Victor u Jalaq Rej. So Southampton school. Bournemouth between West Ham jew Leicester. Aħna 15th għana għodu. Sawa wis, Rej. Ifimni, kif fetlek, ma tantx li tkun prożutus, però naħseb Southampton u Bournemouth huma l-aktar żewġ clubs li bħalissa jidhru li ċ-chances huma li jiġu relegati. Het-tielet tim huwa daqsxejn iebes li tipprevedi, għax però naħseb li l-Forest peress li jagħmlu f'opinjoni tiegħi change kbira mill-iskwadra tas-sena l-oħra n-nukliju kollu inbidel, naħseb li ħadmet kontrihom. Naħseb li Nottingham huwa naħseb it-tielet l-iktar favorit li jista' ma jfissirx li żgurtax. Kif qed ngħidlek għaliex Prevedux. ekku bħalissa naħseb l-iktar tim li qabad downfall qawwi huwa Crystal Palace. Tittara jekk din is-serje ta' riżultati negattivi jekk mhux se jibqgħu konsistenti jew le. Però naħseb l-aħħar mill-aħħar dawk it-tlieta naħseb Forest, Bournemouth u Southampton. U Leeds fejn taħseb tispiċċaw? Naħseb li Leeds forsi lejn 16-17 il-post. Ma naħseb li ma narax li jistgħu jkunu aktar il fuq. Sawa wis, mela, jiena naqbel magħkom fuq Southampton u Bournemouth li naħseb ikunu żewġ timijiet illi ser jaqgħu għat-tielet tim ħanamel azzard u ngħid Crystal Palace ilaqtuha. Biss minkejja kollox nemmen li l-Everton se jsalvaw fl-aħħar il-Leeds naħseb jista' jkun li jsalvaw ftit tal-ġimgħat qabel. Ovvjament dawn huma previżjonijiet tagħna, irridu naraw se jgħal fil-kampjonat għadu twil ukoll. Mela, grazzi Victor Murejli naqattu għana l-lejla, grazzi wkoll lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym illi huma l-sponsors uffiċjali ta' dan il-programm Botta u Risposta. Rikward programmi issa din il-ġimgħa se nkunu naqakwieti bil-waqfa internazzjonali, l-waqfa Formula 1 m'hemmx għal daqstant
Għanna naqra ta' break zer speċjalment jiena li tistgħu timmaġinaw ix-xogħol meta jkollok diversi programmi x'tipproduċi xi jista' jkun hemm biss għad-dilettanti tal-Formula Wieħed ukoll qegħdin forsi jarawna irrid noħroġ video ta' reazzjoni fuq l-aħħar bidliet li kien hemm fil-kamp tal-McLaren Volderi nipprova noħorġu u mbagħad nispjegawh accordingly. Botta u risposta jirritorna l-ġimgħa d-dieħla fejn ser nkunu qegħdin nitkellmu ftit fuq is-Serje A din id-darba. Ser nkunu qegħdin nanalizzaw il-kampjonat Taljan fis-sitwazzjoni illi qiegħed fih bħalissa fejn ukoll battalja tajba msittimijiet għal 3 postijiet fil-UEFA Champions League. Jekk ilħaqtu dan il-programm minn issa tinkwitaw xejn, minna ftit ieħor ikun qiegħed disponibbli wkoll fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn inħeġġitkom ukoll titħlu tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi noħorġu minn ħin għal ieħor ukoll prattikament meta jkollna l-lobiet kontenut ta' kull ġimgħa nistgħu ngħidu hekk isu 3-4 programmi matul il-ġimgħa. Bissa issa jien ma tfadalli xejn xi nżid ħlief nirringrazzjakom tal-lejla inaqadtu magħna u nawguralkom il-lejl tajjeb. Ħudu ħsieb. Botta u risposta ġie mwassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym.